Il-President ta' Malta George Vella ma jeskludix illi jsifer u ma jiffirmax il-liġi li qed iressa il-gvern ta' Robert Abela, liġi li se tiftaħ it-triq għall-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Ma niskludix dal-affarijiet sempliċement li qegħdin nitkellmu fuq suppożizzjonijiet. Meta ikun hemm id-draft finali tal-liġi u jkun għadda mill-Parlament u ma titkellmu fuq. George Vella ilu jimsaħ jappella sabiex tinstab soluzzjoni li bija jiġu indirizzati il-punti kollha li qed jirresqu l-esperti u bosta akademiċi, professjonisti u anke esponenti tal-Partit Laburista stess. Anke l-Partit Nazzjonalista qed iżomm pożizzjoni ċara kontra l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Mistoqsim il-ġurnalisti jekk se jiffirma l-liġi f'każ li l-Gvern jiddeċiedi li jbiddel il-kliem ta' din l-emenda kif qed jappellaw bosta qdiet unions u anke professjonisti f'dan is-settur, George Vella baqa' jinsisti li se jistenna liġi finali ta' sarandu. Jekk hemm ma jinbidil xejn jgħidwek il-wording tagħha l-emenda, inti ħadd tkun qed tiffirma? Bil-jekk ma nitkellimx. Għax il-proċess huwa ħaj, il-proċess huwa miexi, sistema demokratika tħalli għall-iżvilupp tal-idejat u l-iżvilupp anke u t-twaħħid tal-ħsibijiet biex jista' jkun kif irrakkomandajt jiena fl-ispeech tiegħi għamilta ċara bla nitfataħħa jew oħra l-pejs għad jien nirrakkomanda jiena nixtieq biss nawgura li jkun hemm qbil biex tkun kulħadd kuntent. Demokrazija dak li tixtieq tolqod kemm jista' jkun l-ikbar numru ta' nies. Fil-Parlament it-tnejn ġiet fit-tmiema id-diskussjoni dwar il-liġi tal-abort fi stadju tat-tieni qari bil-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ivvotaw kontra dħul tal-abort f'pajjiżna, filwaqt li dawk tal-Partit Laburista ivvotaw favur din il-liġi. Wara intalbet division u allura il-vot finali fit-tieni qari se jittieħed nhar it-tnejn li ġej biex imbagħad wara il-liġi tmur fi stadju ta' kumitat. Il-Partit Nazzjonalista insista l qudiem dan kollu Robert Abela għandu għażla waħda, dik li sa nhar it-tnejn jirtira l-abbozz ta' liġi li bih irid idaħħal l-abort f'pajjiżna.